Iktar dejna ninkwetawx dawk il-bozzos, fimt? Ija jien inkisser ħafna. U madu żmien gonzi fej. Jiena. Naw nselmulu. Kienet ina 5 bozzos ta' kien żmien. Mark, inti stradikat. Tajjeb? Eħe. Femna ftit kemm inti stradikat. Jien daqsxejn klamżi. Daqsxejn jew ħafna? Ħafna. Ħafna. Ġifieri, innoqgħod attent jekk nidħol f'dar li mhix tiegħi għaliex il-mod kif iċaqlaq idejja nwaqqa' ħafna affarijiet. U inti kbir bħala bniedem isu tlaħħa, tlaħħa. Kbir. Le, it-tul. Vera, tuli. Ija, għandi Dak il-fetħa. Żewġ fistuli, fuq il-naħħa. Ħanina. Ħejdinna hija xi traġedja li ġiri ġrat lek. Għaliex qed ħatta dil-fama. Jiġru li ħafna ġifieri minn dawn li pereżempju l-aħħar miliet kont mistieden għal xi ħadd u per kortesija wara l-ispiċċa kollox kien lejlet il-military breakfast kien. Qedtilha ħanaħsilek il-platti. U għajtilha żewġ platti. Ta' set, ġifieri xi set kien dan. Jiena kieku ma tiżdek li breakfast. Fil-hom qed nistenna li ma tkunx hemm stedina oħra. U darba wkoll għalmenu meta għajn ekket, li sa' ma bdejx tikdeb, għax ma nafx. Iva, dik għadha ma ħarġitx fuq xarabank. Mela, dik milux dik ġrat tisa ftit ġimgħat il fatt għadha ma ħarġitx. Jienu Stellina ġieli morru niffilmjaw. Random acts of kindness, nħabtu l-bibien ta' djar mingħajr ma nabżaw lin-nies xejn u nistaqshom jekk hemm xi ħaġa li nistgħu nagħmluhom fid-dar. U x'għamilt? L-idea hi li som inti tidħol qabdek tfarfar jew taħsel jew titma' l-kelb jew tmur twassal it-tfal x'imkien. U di l-mara qabditna kellha żewġ gradenzi jisom bħal dawn immolji jisom toaletti fl-intrata. Antikità hekk sbieħ. Hija antiki sbieħ, ġifieri. Importanti. Di tagħkom isa mejda tal-barbecue sal. Le, tiswitna l-flok. U kella dawn kellhom il-wiċċ tal-granit. Ftemna. Graniti ma vera sabiħ. U kellhom żewġ linef, mhux linef, jisom globi hekk tal-ħġieġ. Sorry, ta' Insomma, u għadja farfruli. U issa Stellina kulħadd jaf kemm taġġel. Fast forward. Imma ma tieħux żbalji dik il-mara. Jiena laqgħet ħafna aktar attent. Apparentement bdejt nimsaħ u kif ngħaddi minn fuq dil-biċċa tat-twaletta naqsa miela l-granita. nafu. Ġiet fit-tnejn. Issa, il-verità li mhux samta jiena ma kienet diġà mixquqa, imma kien ilha snin twal sidna f'wara. Tipprova ġannata biex ma titlifix. Aħna bħalma intom tagħmlu riċerka ta' xarabank, aħna minna riċerka tagħna. Tajjeb. Sirna nafu min hi dil-anzjana. Dil-miskina. U morna nħabtula biex ara x'għamilna, ara kif inhi miskina, kif inhi mkissra, tlaqna. U sinjuri, wara li qallib nofs Malta fl-aħħar nexxiel insib dik l-anzjana li mar kien maranda u kien qasmilha ftit il-bank. Ħanaraw jekk ixedaw. Zira lukketti. Min? All right, sinjura hi. All right, tati ċans ħanerfa. Għax, mindu ġida ta' Mark badnix nafda. Għadda, rabjata, jisan importa nidħol. Sam naqra, intom min intom? Ta' xarabank? Le, DANUSANDAY. DANUSANDAY, all right, jina l-daw ta' xarabank ma rġaw ġew. Idħlu sbieħ, idħlu. Muħat. Għandi mal-ħajt, mal-inkwatru. Għarem min tawlaw, tullaw. Ħallilu. Għax Sander, jena, meta gistilli dik l-irħama, emmin ħajti ħadet zvolta għallar. ġara, ma tiqux il-fjuri, jo? Le. Insomma, Sander, dik it-tavolina u l-irħama kien tajjeli missieri għalla jtieħi glorja tal-ġenna. Ma tafux, żgur ma tafux intu. Jista' jkun li nafu xi ftit. Insomma, Sander, middu kissirini dik li rama ta' Mark. Nawili naqra l-pirmi li plis, għax imissni. Toqgħod issoffax ma niblax, minni ma nafx kemm huma pirmi tal-pressjoni tajbin. Għax il-pressjoni ma tix tinżel u saqajja ntliet li sof, ara naqra. Jbirek.
Isma, ma għax qed narak moġuwa ħafna. ħafna Sander. Hemm xi messaġġ li forsi tixtieq tgħaddilu jew inkella jiena forsi xi ħaġa nistgħu nagħmlu biex inti tħossok aħjar. Jiena mara tajba Sander, jien ma nżomx. Insomma, Pero biex nistriħa xanka bil-lejn nitqejleb Sander. Nixriq li mqari nkissirlu xi ħaġa u. all right, biex tixtieq kissillu. Meta nxoblaw ċejn, naw li Mark.